Il-Bank of Valletta jissieħeb mal-Ministeru tal-Edukazzjoni fil-kampanja nazzjonali favur il-litterizmu li se tkun qed tagħmel parti mill-Istrateġija Nazzjonali. L-għan ta' din l-istrateġija se tkun li tkattar il-ħiliet tal-qari u l-kitba fis-soċjetà Maltija kemm tul il-ħajja kif ukoll foqsma differenti. Dan hekk kif b'kollox hawn is-36% ta' dawk li jispiċċaw is-sekondarja mingħajr ħiliet bażiċi. Ħafna minn dak li jsir fil-klassijiet u fl-iskejjel huwa importanti għat-tfal. Ma importanti ħafna x'jiġri fil-pajjiż u fis-soċjetà kollha kemm hi. Allura l-ġenituri għandhom sehem importanti anke biex isiru jafu kif jistgħu jkunu f'pożizzjoni aħjar li jgħinu l-tfal tagħhom. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol Evaris Bartolo qal li huwa laqab sodisfazzjon l-għajnuna mill-Bank tal-BOV. Il-Ministru qal li din l-isfida kontra l-litterizmu għandha tiġi affrontata mhux biss mis-settur edukattiv iżda mill-komunità in ġenerali. F'kliem iċ-Chairman tal-BOV John Cassar White qal li l-importanza tal-litterizmu fis-soċjetà tagħna qatt ma tista' tiġi enfasizzata biżżejjed u għaldaqstant iridu naħdmu wkoll flimkien bil-għan li nelbu din il-problema. Rikonoxxi li l-edukazzjoni hija wieħed mill-enablers importanti għal pajjiżna biex jimxi ekonomikament. Naturalment għalkemm aħna qegħdin fis-settur tal-ekonomija u tal-kummerċ u tal-finanzi, nissapportjaw bis-sħiħ nagħtu l-għajnuna kollha li nistgħu lill-Ministeru tal-Edukazzjoni biex din il-kampanja biex tkabbar il-litterizmu f'Malta. John Cassar White iżid jgħid li permezz tal-investiment fl-edukazzjoni u aktar impenn kollettiv iwassal għal żieda sostanzjali fil-livelli tal-litterizmu tal-popolazzjoni Maltija.